L-ewwel qari. Qari mill-ktieb ta' Oħelet. Offruha tal-fruat, jgħid Oħelet. Offruha tal-fruat, kollox fruha. Għax dan jiġri wieħed li jkun ħadem bl-għaqal u l-ħila u b'suċċess ikollu jgħaddi semu lil ħaddieħor li xejn ma tħabat għalih. Dan ukoll fruha u ħaġa mill-għar. Għax se jmissu il-bniedem mit-taħbitu l-kedda li jkun taħt ix-xemx. Omru kollu jibati u jinħaqar bil-kedda u lanqas bil-lejl ma jsaraħ rasu. Dan ukoll hu fruha. Il-kelma tal-Mulej. Salm responsorjali. Mulej, int kont għalina ken minn nisel għal nisel. Int traġġa il-bnedmin lejn it-trab u tgħidilhom erġgħu lura, intom bnedmin. 1000 sena huma għalik bħal jum tal-bieraħ li għadda, jew bħal sara tal-lejl. Mulej, int kont għalina ken minn nisel għal nisel. Int taħsadhom u jsiru bħal ħolma, huma bħal ħaxix li jinbet fil-għodu. Fil-għodu jwarrat u jħaddar, fil-għaxija jidbil u jinxef. Mulej, int kont għalina ken minn nisel għal nisel. Għalhekk għallimna noddu jiem ħajjitna sabiex aħna nimxu bil-għaqal. Dur lejna Mulej, kemm se ddum? Ħenna l-qaddejja tiegħek. Mulej, int kont għalina ken minn nisel għal nisel. Imliena kmieni bit-tiba tiegħek biex nifirħu u nitennew ħajjitna kollha. Ħatkun fuqna l-grazzja ta' Alla Sidna. Wettqilna inti x-xogħol ta' jdejna. Wetta, iva, xogħol idejna. Mulej, int kont għalina ken minn nisel għal nisel. It-tieni qari. Qari mill-Littra ta' San Pawl Apostlu lil Kolossin. Ħuti, jekk intom irxu xtajtu ma' Kristu, fittxu l-ħwejjeġ tas-sema fejn Kristu qiegħed fuq il-lemin ta' Alla. Aħsbu fil-ħwejjeġ tas-sema mhux f'dawk tal-art. Għax intom mittu, imma ħajjitkom hi moħbija fl-imkien ma' Kristu f'Alla. Meta jidher Kristu li hu l-ħajja tagħkom, imbagħad intom ukoll tidhru fl-imkien miegħu fil-glorja. Mewtu ġo fikom dak kollu li hu tal-art. Żina, faħx, ġibdiet, xewqat ħżiena u r-reba li hi idolatrija. Tikdbux lil xulxin. Intom li nżajtu l-bniedem il-qadim bl-għamil kollu tiegħu u lbistu l-bniedem il-ġdid li jiġġedded dejjem skont ix-xbija ta' min ħalqu u jikber fil-erf. Fih ma hemmx Grieg jew Ludi, ċirkonċiż jew mhux, barbaru jew skita, il-sir jew ħieles, iżda Kristu f'kollox u f'kulħadd. Il-kelma tal-Mulej. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien xi ħadd mill-folla qal lil Ġesu: Mgħallem, qed lil ħija jaqsam il-wirt miegħi. Wieġbu Ġesu: Ħabib, min qedni mħallef fuqkom jew qabbadni inqasmilkom il-ġid bejnietkom. Imbagħad qal lin-nies: Iftħu għajnejkom u ħarsu rwieħkom minn kull reba, għax imqar jekk wieħed ikollu bir-radam, ħajtu ma tiddependix mill-ġid li jkollu. U qalilhom parabola. Wieħed raġel qani ġabar kotra ta' frott mir-raba tiegħu u beda jaħseb u jgħid bejnu bejn ruħu:
X'se nagħmel? Għax dan il-frott kollu m'għandix fejn naħżnu. Ara x'nagħmel, qal. Inħott l-imħażen li għandi u nibni oħrajn akbar u naħżen fihom il-qamħ u l-ġid kollu li għandi. Imbagħad ngħid li lin-nifsi, ruħi, għandek ħażna kbira ta' ġid tal-bosta snin. Mela strieħ, kul, ixrob u xxara. Iżda qallu Alla, iblaħ li int. Dan il-lejl stess jitolbuk ruħek lura. U l-ħwejjeġ li ħejjejt għalik, ta' min ikunu. Hekk jiġrilu min jiġma l-ġid għalih innifsu bla ma jistana quddiem Alla. Il-kelma tal-Mulej.